Kif intom? Illum qed nitkellmu dwar l-imħabba u l-qdusija. Tinsewx tafsu like u subscribe. Grazzi li jissegwuna. Ara mill-ktib tal-Levitku. Il-mulej kellem lil Mosè u qallu: Qid lill-ġemma kollha ta' wlied Iżrael. Għandkom tkunu qaddisin, għax qaddis jien il-mulej għala tagħkom. Ma tbejjitx lil-ħuk f'qalbek, imma lill-għajrek u ssieħ u erġgħu issieħ biex ma tkunx ħadd tiegħu. La titħallasx bidejk u la żommx f'qalbek għall-ulied bniesek, imma ħobb lill-għajrek bħalek innifsek. Jiena il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, birek ruħ tiegħi lill-mulej. Qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi lill-mulej, u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Ħaninu twajjeb il-mulej, u li jaħfer dnubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħaddnek bit-tieba u bil-ħniena. Ħaninu twajjeb il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija. Ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaq ħżunietna. Ħaninu twajjeb il-mulej. Daqs kemm nbiegħet il-vant mill-punent, ekku jbiegħet minn naħtijietna. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Ħaninu twajjeb il-mulej. Ara mill-ewwel ittra ta' San Pawl Apostlu lill-Korinti. Uti, ma tafux li intom tempju ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom? Jekk xi ħadd jeqret it-tempju ta' Alla, Alla jeqret lilu. Għax qaddisu it-tempju ta' Alla li huwa intom. Ħadd m'għandu jitqarraq. Jekk xi ħadd fostkom jaħseb li huwa għaref f'din id-dinja, ħajjiblih biex isir għaref. Għax l-erf ta' din id-dinja u bluwa qudiem Alla, għax hemm miktub u li jaqbad l-orrif fil-ħażen tagħhom u terġa' il-mulej jaf li fira huma l-ħsibijiet tal-orrif. Għalhekk ħadd ma għandu jiftaħar bil-bnedmin għax kollox hu tagħkom, sew jekk Pawlu, sew jekk Apollo, sew jekk Kefa, sew jekk id-dinja, sew jekk il-ħajja, sew jekk il-mewt, sew jekk iż-żmien ta' issa, sew jekk li ġej, kollox hu tagħkom. Intom ta' Kristu u Kristu ta' Alla. Alleluja, alleluja. Kull min iżomm il-kelma ta' Kristu fihem tassew l-imħabba ta' Alla fil-milja tagħha. Alleluja, alleluja. Ara mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu x'intqal, għajn b'għajn u sinna b'sinna. Imma jiena ngħidilkom biex bniedem ħażin ma tiqfulux, anzi, jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddejk tal-lemin, dawwarlu ieħor ukoll. U lil min ikun irid itellek il-qorti u jħodlok il-libsa, ħallilu wkoll il-mantar. Jekk xi ħadd iġalek timxi miegħu mil wieħed, mur miegħu tnejn. Għati lil min jitolbok u ddawwarx spallejk lil min ikun irid jissellef minn għandek. Smajtu x'intqal? Ħobb lill-għajrek u ħobbot lill-għadu tiegħek. Imma jiena ngħidilkom, ħobbu lill-ledewwa tagħkom u jitolbu għal dawk li jippersegwitawkom biex tkunu wlied missierkom li hu fis-smawiet. Għax jitalla x-xemx tiegħu sew fuq il-ħżiena u sew fuq it-tajbin u jniżżel ix-xita sew fuq minnu tajjeb u sew fuq minnu mhuwiex. Għax jekk intom tħobbu lil min iħobbkom, xi ħlas jistħoqilkom? Mhux il-pubblikani wkoll jagħmluh dan? U jekk issellmu lil ħudkom biss, xi tkunu tagħmlu żejjed? Mhux il-pagani wkoll jagħmluh dan? Kunu mera perfetti, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smawiet. Dan is-sebaħat ta' matul is-sena, u llum għandna qari sabiħ ħafna. L-ewwel qari hu mill-Ktib tal-Levitiku, ktib dwar regoli u ritwali li kienu jagħmlu s-saċerdoti jew il-Leviti. Alla jgħid: għandkom tkunu qaddisin għax qaddis jien il-mulej Alla tagħkom. Dan jiġbor fil-qosor il-ħajja kollha nisranija. Aħna ngħixu bil-qdusija ta' Alla. Il-kelma l-qaddis tfisser ukoll maqtuħ għalih. Alla mhux bħad-dinja, id-dinja posta dnub u aħna msejħin ngħixu b'mod differenti. L-imħabba hi li tagħżilna, il-mulej jgħid lil Mosè: ħobb lill-għajrek bħalek innifsek.
Fil-Vanġelu, nkomplu nisimgħu mid-diskors tal-muntanja. Ġesu jgħid xi ħaġa sorprendenti. Jekk xi ħadd jagħtik daqqa ta' ħarta fuq ħaddek tal-lemin, dawarlu liħor ukoll. Dan ma jfissirx li għandna nittolleraw jew naċċettaw il-ħażin. Qed jgħidilna biex ma mpattux lura lil xi ħadd brabja jew mibeda. Il-ħażen ma jitranġax b'ħażen ieħor. Ġesu jkompli, imma jien ngħidilkom, ħobbu lill-edewwa tagħkom u tolbu għal dawk li jippersegwitawkom. Normalment, aħna nuru ħlewa ma' sħabna u nkunu żorri ma' dawk li ma nħobbux. Imma Ġesu qed jgħidilna biex inħobbu u nitolbu għall-edewwa tagħna wkoll. L-imħabba tixtieq il-ġid lill-oħrajn mingħajr ma tistenna xejn lura. Ħalla jħobb lil kulħadd, kemm dawk li jħobbuh u kemm dawk li ma jħobbuhx. Ix-xemx tiddi fuqna l-koll. Ħafna nies kapaċi jħobbu lil min iħobbhom lura. Tħobb lil għadu tiegħek ifisser tħobb lil xi ħadd li ma jħobbokx u mhux se jħobbok lura. U dan li hu jagħżilna mill-bqija li nħobbu bla kundizzjonijiet. Fit-tieni qari, San Pawl jikteb, ma tafux li intom tempji ta' Alla u li l-Ispirtu ta' Alla jgħammar fikom? Aħna postijiet fejn Alla u meqjum u nfaħar. Is-sagrifiċċju li nofru u ħajjitna fotja ta' mħabba. Bil-grazza tiegħu aħna nitqazzu. This Maltese translation was produced in collaboration with the Church in Gozo. Don't forget to like, subscribe, and support this channel on Patreon using the link in the description. Thanks for watching!